osservatur. Xtaqt nagħmel dawn il-mistoqsijiet bla ma nkun partiġjan, imma li nkun bħala Malti komuni illi jifhem, iħoss u josserva. Nibda biex ngħid illi l-flus mhux kollox għalkemm huma neċessarji. Bħala Malti x'tippreferi li jkollok aktar flus? Mbagħad wara kollox mhux komdu b'dawn il-ħafna barranin? Kelma komuni li tismaj li hawn ħafna barranin u li daqt jikluna. Issib min jgħidlek, imma mhux fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea hemm il-barranin, imma naħseb illi aħna differenti żar wisq biex ikollna dawn il-barranin kollha. Housing soċjali. Dan huwa fatt li ħadd ma jista' imerrieħ li hawn nofs il-popolazzjoni ma jistgħux qatt ikunu sidin ta' darhom. Allura jkollhom jikru bil-kirjiet li huma esaġerati qed jispiċċaw li mhux talli ma jistgħu qatt ikollhom darhom imma lanqas jistgħu iwasslu sal-aħħar tax-xahar. Dan huwa fatt u ħadd ma jista' jmerrieħ. Traffiku. Veru li hawn ħafna traffiku. Il-ġurnata kollha dan huwa fatt. Mill-banda l-oħra fatt ukoll li l-Gvern investa miljuni kbar fl-infrastruttura tat-toroq. U sew għaliex kellna bżonnhom. Imma jekk se jibqgħu jiżdiedu l-karozzi fit-toroq, mhux ikubriku ġejjin? Kura ta' saħħa b'xejn. Dan huwa l-akbar akwist li għandu l-poplu Malti illi jirċevi l-kura medika b'xejn. Imma bl-influss ta' nies ta' kuljum fil-kuruturi tal-isptar fosthom Mater Dei, jistgħu il-professjonisti ilaħqu ma' din id-domanda? Veru li b'xejn, imma jekk tiġi referut għal xi trattament jew xi test mediku, trid tistenna xhur. Jew inkella tmur privat, dan huwa fatt ħadd ma jista' jmerrieħ. Freedom of speech. Fraħna l-koll għaliex bħala ċittadini stajna nesprimu l-opinjoni tagħna fil-miftuħ u li nistgħu ngħidu tagħna. M'għadhomniex wisq għaliex ħolqu il-hate speech biex jerġgħu jalqu ħal il-poplu. Dan huwa fatt ħadd ma jista' jmerrieħ. Bħal dawn il-punti hemm aktar. Imma biex inkun onest, dawn huma l-aktar illi nisma' mingħand in-nies. Grazzi illi smajtuni u napprezza ħafna jekk taqraw dawn il-punti waqt xi sessjoni fil-programm F Living Show. David Aġus, merħba f'Xandira Diretta. Nizzuħalla l-inti, all right? Mux ħazin, grazzi. Napprezza ħafna li qiegħed miegħi. Ħadd pjaċir b'dawn l-osservazzjonijiet għaliex naħseb li l-hemm mill-politika soċjal partiġjana dawn huma dinija dawn huma suġġerimenti jew anke l-osservazzjonijiet fuq politika soċjali. Li dawn huma fatti. Ħafna nies jiddiskutu dawn it-tip ta' mistoqsijiet u sitwazzjonijiet. U jista' jagħti l-każ illi lilin minn forsi dak li jkun il-politiċi b'mod partikolari l-oppożizzjoni twassal il-messaġġ fuq korruzzjoni, fuq pagiet għoljien u fuq xi ħofra u fuq expanding joint u dal-affarijiet. Eċetera, eċetera. Naħseb illi l-poplu l-iktar li jiddiskuti qiegħed dawn l-affarijiet inkluż ukoll anke l-għoli tal-ħajja, l-affarijiet li ntaqgħu magħhom ta' kuljum. Le, ħadd pjaċir ħafna b'dan is-servizz, l-expansion joint li semmejt qiegħda fit-traffiku, ġifieri jiena ġej l-aw għaddejt minn l-ewwel naqra hekk u mbagħad fuq il-flyover ġdida, u mbagħad ovvjament rajt anke l-expansion joint il-ħofra fuq il-bridge. Imma parti minn dan. Ejja missu punt. Naqgħad dan kollu jiena fi kliem wieħed, kelma waħda, ippjanar. Jekk aħna l-politiċi li ħammexxu dan il-pajjiż ma naħsbux u ma nippjanawx. Dawn il-topics kollha li semma dan il-personalità li kitiblek, ħajkonna jew affarijiet tajbin jew affarijiet żiena skont kif me fejn tara. Mela. L-ambjent, l-iżvilupp, it-toroq, l-infrastruttura, il-barranin, ħafna ftit, dan kollu katina jiena nara waħda mal-oħra. U allura jekk inti ma tagħmilx pjan, ma jkollokx planning tajjeb, jiġri jekk inti ma tajċ ara. Mela, jiena u l-mara tiegħi għandna familja, għandna dar, għandna karozza, ħanippjanaw is-sena tagħna s-sa nagħmlu. Jew
sentejn oħra sa nagħmlu, jew erba' ħames sinar sa nagħmlu, ma tippjanax inti. Jew ġast, u jew x'għandna bżonn din nixtruha, ma nasibx jagħmlu hekk il-Maltin, jridu jippjanaw kif ħajħalsu l-kontijiet tad-dawl l-ilma, kif ħajħalsu l-petrol u d-diesel, kif ħajħalsu l-ikel. Kif ħajaraw li id-dar tagħhom jekk għandhom bżonn maintenance jagħmluha, jekk hux ħajbdu l-kamra tas-sodda jew le, jekk hux ħajbdu l-karozza jew le, tiġi l-insurance tal-karozza. Inti ma tistax tibda tagħhom fuq il-flus u ma tgħid ara wasal il-kont tad-dawl, ara wasal l-insurance, ma nsibx nagħmlu hekk il-Maltin minnu bil-aqal. Minnu bil-aqal jippjana u jippjana tajjeb. Jiġifieri jekk jien għandi dar u fid-dar tiegħi għandi mejda berba siġġijiet. U qegħdin jiena il-mara u żewġ tidfal. U bad nistedna lilek, Karl, u nistedna mara sitta. Imin għandi erba siġġijiet. X'nagħmel? Irid nippjana li nġiblek siġġu, li nġiblek il-platt. Li meta nistednek ġo d-dar tiegħi, nistednek f'post fejn inti tkun tħossok mill-oħ mhux ħa nibdew nieklu ara siġġijiet x'ħa nagħmlu. Ara minn fejn ġibu l-platt, irid nippjana jekk ha nistednek id-dar tiegħi. U jiena dan ir-raġel tkellem dwar il-flus, tkellem dwar il-barranin, jekk aħniex żgħar wisq. Kollox marbut waħda mal-oħra. Jekk dan il-gvern riet li jġib il-barranin, jekk jien rid nistednek id-dar, irid nippjana għas-siġġu tiegħek. Jekk dan il-gvern rid iġib u jżid l-ekonomija bil-barranin, irid jara li konna toroq għaliex daw ħajġibu l-karozzi magħhom, ħajġibu l-familji magħhom. Dan irid jara il-gvern li jekk aħna għandna id-djar tagħna, semma l-housing dan ir-raġel, u l-Maltin qed iħallsu ammont ta' flus sa' qabel ma tella dan il-gvern. Naħseb dik kienet stabbilita b'ajwet ieħor kemm inħallsu kirijiet. Jekk inti ġibt in-nies minn barra, għax hekk trid tagħmel bl-ekonomija tiegħek, se jiġri. Da ħajgħodu x'imkien, ma jistax jogħdu fi triq. Mela, x'imkien daw iridu jikru. Jekk daw flok joqogħdu kapil raġel u mara ġo dar jew ġo flat, daw ħajġu erba' Indjani, erba' minn Bangladesh, erba' mill-Ewropa, erba' miċ-Ċajna, erba' minn fejn trid. Daw ħajħarsu iktar minn tnejn Maltin. Mhux hekk. Għax ħajaqsmu l-karabin. Għax ħajaqsmu l-karabin erba jew sitta jew tminja. Dan mhux klimi, dak li manka tal-YMCA li smajna fuq television pubbliku jgħid. Fi dawn huwa fatt. Tajjeb għal dak li għandu l-flat u flok idaħħal 300. Idaħħal 6. Well, da, good luck to him. Imma jien irid naħseb bħala gvern, bħala planning, bħala persuna li rrid il-familja tiegħi timxi l-qudiem, li rrid il-mata timxi l-qudiem. Li jekk jiena issa ħanġib il-barranin u daw ħarsu iktar mill-Maltin, irrid nagħmel akkomodazzjoni soċjali. Irrid nagħmel housing affordabbli. Irrid nara li l-kirjiet tal-gvern inżidhom. Tal-gvern ma benix sal-lum. Post wieħed li huwa post wieħed li huwa tal-gvern. Waldi bħala Partit Nazzjonalista, intom intomx kontra l-influss qawwi ta' barranin illi għandna f'pajjiżna, issa immaterjali minn fejn ġejjin. Użajt naqra kelma li ma naqbilx magħha, qawwi. Nifilħuh dak il-qawwi? Qawwi. Mela, imma qaw fejn il-problema, jiena l-barranin naħseb kull wieħed li qed jarana u jismana naħseb dejjem kellha barranin ħdejq magħna. Kenna l-Ingliżi u battelqu l-Ingliżi u baġġew oħrajn. Kenna barranin dejjem ħdejna, kenna ħafna. Jiena ngħid, dan l-ammont nifilħuh ġo pajjiżna? U jekk ma pjanajniex għalih, illum x'iridu nagħmlu biex għalada pitada, sena diħla sentejn oħra tlesna oħra nagħmlu anke fl-iskejjel tagħna, jekk inti ġibt il-barranin hawnhekk u daw ġabu l-familja magħhom. It-tfal tagħhom ma jridux imorru l-iskola. U jekk inti daw ħajmorru l-iskola ma jfissirx inti jrid ikollok ilha klassijiet aktar, allura qed tippjana għalihom il-qasam tas-saħħa. Jekk daw għandek il-barranin iktar barranin hawn Malta u l-Maltin ukoll jużaw b'xejn il-qasam tas-saħħa grazzi għal kull min kien fil-gvern u għal ħsieb tal-poplu Maltwaċi. Mhux ovvja li ħajkollok aktar nies li jridu. Kien hawn plejer tal-futbol. Ġralu inċident. Fejn marda mhux l-isptar. Mhux wieħed kien hemm tnejn oħrajn. Ħallu biex iħallas, ħallsu tal-kumitat. Mhux dak l-port, imma dan mar juża s-servizz tal-isptar. Dan juża t-toroq tagħna, dan juża dawlu l-ilma tagħna, dan juża l-infrastruttura tagħna, ta' dranaġġ tagħna. Tiflaħ is-sistema tagħna jekk inkomplu nżidu jew inżidu b'dan il-mod. L-ekonomija tajba li nkabruha, mela li m'hawnx għandu kontra li jkabba l-ekonomija ta' pajjiżna, imma tittipjana u tittipjana tajjeb. L-iżvilupp. Tajjeb l-iżvilupp u mhux bil-fors li inti trid ikollok xi ftit żvilupp lemm l-hawn kellha ta' allura, kellha ma jkollokx fabbriki ġodda, kellha ma jkollokx hotels ġodda jew akkomodazzjoni ġodda. Imma, jekk dak tagħmlu mingħajr pjan u ma jkun sostenibbli x'jiġri, ara l-poplu Malti għam dal-aħħar erba' tiem, għaliex?
li jitbena żvilupp fil-qala t'Għawdex. Mhux dak biss ta' kien hemm oħrajn diversi qadiet ambjentali tkellmu dwarhom, imma dan għamel ħoss. Għaliex forsi il-mod kif innistaraħ tibda tara kamra li ħataqa' u daħ tagħmel villa u pool minn floka. Issa apparti dik hemm affarijiet oħrajn li fil-planning inkredibbli xed isir. Dak żvilupp sostenibbli. Dak il-partenza sta tgħid, ejja nippjanaw tajjeb, ejja nibnu skola ġdida fis-sena kif konna nagħmlu qabel ħalli t-tfal tagħna ma jkunux fil-containers. Ejja aħna naraw li s-saħħa tagħna nippjanawha u aħna minna sptar ġdid. L-ewwel ma rridux tal-lejbel l-isptar ġdid. U bad Alfred Sant qalilna da state of the art kif ma rriduru. Tajjeb, illum għamilna ukoll għandna l-isptar tal-onkoloġija. Tajjeb, għandna bżonn iktar. Għandna bżonn investu iktar f'qasam tas-saħħa. Żgum sa se partenza sta kontra. It-traffiku. Għandna bżonn niblu aktar toroq? Jew għandna bżonn ninvestu f'sistema li tieħdok from point A to point B sikura, tajba, fast. Jiġifieri, għandna bżonn sistema ta' metro f'pajjiżna? Mhux kull imkien, m'hemmx għalfejn kull imkien, imma għandna sistema fejn min naf minn mir-Rabat mur il-Belt u toqbad in-nies tal-ħattart ta' Hamrun. Għandna bżonn di? Għandna bżonn xi ħaġa żgur. X'etna parti li huwa tajjeb illi naraw l-infrastruttura tat-toroq kif qegħdin isiru għax li hu tajjeb huwa tajjeb. Bħal dalli qegħdin naraw bħalissa f'Xandira diretta. Huwa tajjeb. Imma l-mistoqsija. Eżatt dej l-expansion joint ġibna. Marra fit-talb jena. Ismani ħankelmek. Hemm differenza. Dawn huma rridu nkunu realistiċi u affarijiet żgħira. Dawn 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 minn fejn il-fondi? Mill-Unjoni Ewropea. Dik viżjoni oħra. Iva. Hawnu l-ippjanar, Karl, hawnu l-ippjanar. Kieku aħna ma ppjanajniex bħala Partit Nazzjonalista li nkunu fl-Unjoni Ewropea. Dawk il-flus għal dawk il-tlietu batajbin u għajja nagħmluhom tajjeb u għajja naraw li ma jkollniex tumbati u l-expansion joys u top, apparti dik. Imma dak huwa flus Unjoni Ewropea. Iwa, u ara fil-gvern preżenti kif jużhom ukoll, ejja nkunu onesti. Jiġri ara. Stenna x'din oħra, stenna x'din oħra. Ħaxaw min jgħidlek isma' il-gvern tal-Labour sab is-siġra minn lija frott. Lesta. Dawn il-biljun, dawn il-biljun ta' gonzi. Imma qatal frott u qed jerġa' jagħmel. Qatal frott, ma żarax is-siġra. Is-siġra żrajni aħna, iż-żerriet fajni aħna. Li jiena x'ikun. Le, stenna ħa ngħidlek. Mhux dik ta' ħaġa faċli li taqtal frott. L-iktar ħaġa diffiċli. Tieni ċans. Eżatt. Issa ħajdli irid tixagħlu. Issa ħajdli imma apparti li mhux tixagħlu, tixagħlu ta' ħaġa faċli. Hija. Inti l-problema mhux li tidħol ġo d-dar, imma li tibni d-dar li tagħmilha il-wiring u tagħmilha s-sistemi kollha biex meta tmur tixagħli switch taħdem. Dan il-gvern żgur u mela żgur u dan il-gvern li qegħdin preżenti. Semmili proġett wieħed sostenibbli li inti bħalma jien nista' semmilek l-interconnector, nista' semmilek l-fondi tal-Unjoni Ewropea, nista' semmilek l-idea ta' Smart Malta, daw kollha l-financial services, koll idea u prinċipi u ħsibiet tal-Partit Nazzjonalista. Semmili waħda meta dan il-gvern. Ba jibni fuq li kien hemm tajjeb. Semmili waħda ġdida għal 10 snin oħra. Għal 15 sena oħra. Mela, 25 sena il-gvern nazzjonalista dam fil-poter, u dik kien hemm ċans ta' 25 sena. Li jiżra. Dr. Muscat u it-tim tiegħu il-gvern ilu seba snin. Iba, x'qed jiżra f'da seba snin? X'in żera f'da seba snin? U naraw iżjed. Le ma tistax, għax jekk ma tiżrax illum ma taħsad ċada. Imma u dak il-planning ta' daw in-nisetin. Imma x'jagħmel joqgħod jistenna u l-flus illi kellna disponibbli għalina. Taf li ġejjin flus oħrajn? Iwa. U kif ħan ippjanawhom daw? Imma li smajt xi proġett imma. Taf li Malta nefqet il-flus kollha, pajjiżi oħrajn hemm miljuni sħaħ illi. Ħares ma nefaqhomx, rat kif konna niġru warajh. Imma allura x'jagħmel? Issu ma jofoqhomx. Imma allura x'jagħmel? Issa mhux biss tonfoq dawk li ġibnilek aħna bħala nazzjonalisti għal poplu Malti għawċe kollu, il-biljun ta' gonzi għal darbtejn. Imma, l-istennew kem ġejjin, issa. Le, mux kem ġejjin, xinu ma l-pjanijiet ta' dan il-gvern? Jinn, naħseb għattirti ħabbar, għomu. Ma biex inti tġib il-fondi tal-Unjoni Ewropea, t-tipjana. T-tajdu għara jena, bħala pendenzjonista kuna najdulu, irridu namlu t-torq ta' Malta minn Marsa Xlok, minn Freeport u tibqa' sejra s'Għawdex. Għawdex irridu namlulu ek KBC. Irridu namlu. Għamil din mistoqsija fil-Parlament. Għamilni għamux darba t-nejt li ta'. T-tweġiba tkun? Issa najdulkom. Ok. Issa jalla jkunem u jina dan ixtieq nara, jalla jkunem il-planning. Ħaxin iżdak li tinkwetu. Semmejna l-barranin
jien personalment m'għandi xejn kontra l-barranin u l-naħseb l-anqas l-onorevoli għagġus u naħseb li ħafna Maltin u għawċi li m'għandhom xejn kontra l-barranin li għedin najdu jekk din il-gżira illi għal-kem għamlet l-iżviluppi tagħha u għet intellaw bini ħafna solari u toroq ġodda u forsi għedija ġodda imma Malta hija dik illi u fl-1985 kienu 5,000 barrani skont din il-grafika fin-1995 u mbagħad tlajna 17,740 fl-2005 tlajna l 24,560 fl-2015 ġa splużjoni għal 46,935 fl-2018 tlajna għal 83,267 persona. Ovvjament ninsabu fit-tmiem din is-sena l-2019 u probabilment tlajna għal xi 100,000 probabbli mana viċina. Ħanibqgħu sejrin hekk jiġu aktar nies, sinjal li għandna bżonnhom, ma xaw min jgħidlek isma' għandna bżonnhom. Biss ħafna jgħidu li isma' kienu l-maġġoranza tal-Malti u l-awċi li votaw illi Malta issir membru sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Lilin mill-kontroversji u lilin mill-edejat li domna xar snin nitħlu noħorġu naplikaw ma naplikawx friża u mhux friża, eċetera, eċetera. Tħanna fl-Unjoni Ewropea bit-tajjeb u l-ħażin tagħha. Jiena nemmen li hemm ħafna affarijiet tajbin milli hemm aktar affarijiet li huma inqas tajbin għall-pajjiż. Però punt kruċjali hu li bħalma inti ċittadin Malti jien int u aħna nistgħu mmorru f'pajjiż ieħor u nsibu futur hemmhekk f'dak li huwa pajjiż membru sħiħ fl-Unjoni Ewropea l-istess jistgħu jagħmlu s-26 pajjiż ieħor. Jiena kelli ritratt u mustantella u imma persuni li jittalbu fuq barra bil-kelb. Jiena skoprejt il dak huwa mill-Bulgarija. Għaluli hekk seta' kien mill-Italja. Vol diri li rrit najtu, illi rridu nuqodu attenti, meta najdu, għax il-barranin illi qegħdin jiġu. Aħna għandna dritt illi mmorru għandhom ukoll. Issa dawk li qegħdin jiġu barra mill-Ewropa, dik hija storja oħra. M'aħniex nirreferu. Dawk li m'aħniex nirreferu. 8,000 3,000 mhumiex tal-Ewropa, dak kulħadd. Foreigners kollha. Aħna m'għandux qegħen eskludu dawk illi jinsabu fid-detention. Qegħen nelliminawhom għax dawk ġew l-immigranti. L-immigranti regolari jew stejħilhom li trid dak ġew koinċidenza minħabba dak li għaddejjin minnhom f'pajjiżhom. Bodri dawk qegħen insuhom. Tajjeb, qegħdin ngħidu għal dawk li jitħlu bil-vapur jew inkella bil-erba. Karl, ismani, jiena m'għandix problema li anyone li jiġi Malta jaħdem f'post sura ta' nies. Iġipruħu skont regolamenti ta' pajjiżna. U jgħix ħajja diċenti hawn Malta. So well and good. Id-diffikultà li nara jiena huwa li ma nistgħux inġibu aħna stess. Persuni barranin, ħafna minnhom mhux mill-Unjoni Ewropea, ma jista' jkun mill-Bulgarija, jista' jkun minn dawn il-pajjiżi wkoll tal-Ewropa tal-Fatabel, li huma membri, però li nġibuhom hawn biex intuhom paga baxxa ħafna, prekarjat, biex vet ngħidlek paga baxxa bil-4 euros. Laqqas biss inti ittihom il-minimum wage. Biex imbagħad lil-ħaddim Malti iżommu baxx. Imma l-Malti mhux jaħdmu qegħdin dejjem jgħidilek di. Iva, ma diħan neġa' nispjegah jilek għaliex naħseb li n-nies qegħdin jifhmuha. Jekk jiena m'għandix. Għandna rekord ta' nies li nqas li jaħdmu. Imma stenna ftit. Li qegħdin qiegħda ċoja, skużawni. Dana wkoll il-gvern għamel xi ħaġa fenomenima. Jekk inti taqla inqas minn 9 euros fis-siegħa. U għaw ħafna jaqalaw inqas minn 9 euros fi sjali il-medja. Dik il-medja, kif tista tollija? Tollija dik il-medja, ġifiri jekk inti taqla 4, 5, 6, 7 euros, billi inti zżid u t-tih paga aħjar. Kif ħattilu l-paga aħjar? Jekk inti għandek nies li għaldak l-istess xogħol, għax mhux kulħadd kapaċi, mhux kulħadd intelligenti, mhux kulħadd mal-università, mhux kulħadd kapaċi għamel ċertu tip ta' xogħol li jħallas ħafna. Imma jekk jiena niġbor żibel ta' kuljum. Jekk jiena cleaner, jekk jiena security. U inti mhux security llum, u jgħidlek hi bil-5 għandik bil-5 euros. Tgħid bil-5 euros, jgħidlek ma tridx. Tikwetax itlaq. Għalfejn qed jgħidlek hekk imma? Għax jaf li wara bib għandu jerba' Bulgari jew oħrajn ħalli ma semmux il-Bulgari, ħalli ma nkunux
U għed jgħom bil-450. Nisoħraj. Imma li kiku daw il-nisoħraj ma jeżistux mux għedin hemm. Jew aħna nollu l-level tagħna billi tenders naraw li min jieħu ċertu tip ta' proġetti ma jistax iħaddem nies bil-paga minima jew inqas. Però hekk qed isir. Le, mhux hekk qed isir. Jiena għadni naf il-prekarjat billi tagħmel ħiltek. Tini riżultati. Fejn għall-General Workers Union li għandha nies fi ħdana, li għandha nies fi ħdana jgħidulek sallum stess li inti għandek lill-Karl. Li għandu kumpanija u li li ħaddim li 40 sija taħt kumpanija A. Karl għandu kumpanija B u kolija tijaw u l-overtime tijaw jew l-extra hours over il-forti. Namlu ma kumpanija B tal-istess Karl. Għalfej siru daw mux bl-overtime. Għalix għanna l-baranin għaw Malta u dawk il-baranin għetina sunna il-level ta' nistisfen. Se da mux suppost najdom jieta daw l-affarieta. Għanuħad l-għantik bieċam. Karl, ismar, jiena maħnix il-Partit Laburista ta'. Jiena maħnix il-Partit ta' Mentofta. Għana maħdix il-partit suppost tal-ħaddima ta' zzajr jgħidunna l-inna nazjonalisti. Għana suppost il-partit ta' sinjuri. Men tobqajtu l-istess. Iġifieri, il-bib tagħna rid jitgħu, l-argumenti tagħna llum ħadnihom il-Labour Party. Għax il-Labour Party tilef il-qalba tal-ħaddim. Jien naħseb illi spiċċajtu tnej fin-nofs. Ma spiċċajna xejn tnej fin-nofs. Naħseb li l-Labour Party tilef u għax jaf li jekku jitkellem biss għall-ħaddim iż-żgħir ma jirbaħx elezzjoni. Okej? Għaliex forsi dawk li huma batuti fil-faxxa huma laburisti xorta jibqgħu laburisti anke jekk ikunu fid-diffikultajiet kbar. Imma aħna għandna id-dritt u l-ħsieb u l-kunċett morali lil dawn nies nitkellmu għalihom. Ħa noħodlok biċċa u ntik biċċa mela. Il-Partit Laburista kien jikkritika lill-Gvern Nazzjonalista illi kien hu stess iħaddem nies jew inkella jippromovi l-prekarjat. U naħseb illi kien qiegħed jgħid sew. Mill-banda l-oħra biex nikkonferma dak li qed tgħid inti, bħal ma taf bħal biera ħina jkolli l-Onorevoli Parnis illi by the way sella lik ħafna. Sellem. Imma proprju mhux il-ġimgħa li qegħdiet imma ta' qabel, wassal dan il-messaġġ li qal isma' hemm bżonn li nieħdu ħsieb anke dawn il-kuntratturi li jieħdu kuntratti mill-kunsilli lokali għax għandu d-dikestajru tiegħu dak u xejn. Illi il-kunsill ħallas bissew lill-kuntratturi ma l-kuntrattur qed iħaddem nies bil-prekarjat. Ma nqatax il-prekarjat sa wet ngħidu. Għalhekk qed lek ħadd lek biċċa ħantik biċċa oħra. Ma taħsibx illi di hija xi ħaġa illi hemm bżonn verament anke żewġ partiti. Jiena naf. Illi ħafna drabi anke l-liġijiet li għaddu mill-Parlament jgħaddu b'mod unanimu tiftehmu għal ġid tan-nazzjon għal ġid taċ-ċittadini Maltin oġi. Jiena naħseb li wasal punt kruċjali illi jisma' f'ċertu affarijiet fosthom is-saħħa, l-edukazzjoni, l-infrastruttura, il-problema tal-housing, dan li qegħdin ngħidu l-prekarjat, hemm bżonn tintefgħu ma' mejda, jsiru ħafna kumitati, jew sotto kumitati u titli, imma li mill-paroli du mmorru għall-fatti li tiftehmu bejnietkom għal ġid nazzjonali. Iva, però, Karl, jiena dejjem imxejt dak il-kem jista' jkun insibu li naqblu u li mmexxu. Imma it-takes two to tango, jien ma nistax noħroġ idejja u l-gvern ma joħroġix lura. Jien ma jistax ikun jiena ngħid il-gvern isma' rranġa l-kontijiet ta' dawlu lil Malta nasħiħa u da qatlu lest niġi għandek u niltaqgħu naraw kif l-aħjar sistema tkun maqbula bezzaka, u l-gvern ma jiġix lura għandna. Imma m'hemmx mejda ta' dialogu. Voldir bil-fors trid tkun naħa u l-ieħor ikun naħa. Voldir għadna b'dan is-sens ta' rivali ta' xulxin jien ngħid tiegħi jew inti tgħid tiegħek. Sfortunatament għalkemm aħna bħala nazzjonalisti għamil appell wieħed wara jħor plus jien viċe kap ta' dan il-partit u nagħmel appell wieħed wara ejjem poġġi madwar mejda niddiskutu. Ejja naraw fuq din fuq din fuq din. Għalik l-ħal wahda li għamlet, naħseb jalla konċu dal-program tijek u għat isma ejja nsibu soluzzjoni dwar il-climate change. Ma u għabbis nixras naħna. Wara li ġejtawna mort xaraba, wara xaraba t-kellem il-kap, wara l-kap t-kellmu u kolġi għasna t-soppajdu nis-oħrajn. Għajna sal-axħal moment naraw kif ħansibu soluzzjoni għax kena l-Kunsil Nazzjonali taż-żgħażagħ l-ambjentalisti jgħidulna isma politiċi aqblu fuq din. Imma l-gvern qed jiġi lura u ħsibna ħoseħer era. Insellim lu minn hawn. Li ħareġ li talbi berja forsi il-gvern qed jisma' wkoll. Imma f'ċert affarijiet ma jridx jisma'. Fl-ambjent ma jridx jisma'. Fil-planning authority ma jridx jisma'. Jaqbatu jagħti deċiżjoni skandaluża tal-qala. Ma jridx jisma' fil-lend. Skont il-policy. Skont il-policy. Mhux veru xejn skont il-policy. Le, mhux veru xejn. Dal-gvern ilu seba' snin hemm issa.
ċaqla, meċi. Fi 2014 kien hemm policy illi jekk kien hemm kamra abitabli u kisra. Għax mitt fin-1921. Iva, imma tista tiġi rinnovata. Għala dik il-policy li dun irranġaw. Ma nirranġa! Ija. Jew titqgħdex erba' bażuż li mbagħad tirranġa. Ma mhux hekk jagħmlu ħajranġaw suppost. Mela staqdejna l-mikanna naqdu. Jew forsi issa x'in-nies irvellat. Issa ħanibluha. L-istess tal-petrol stations, l-ewwel naqdu minnha naqdu fil-petrol stations. Imbagħad inbidlu l-policy wara. Imma l-ewwel fil-mepa. Libna kollox ta' taħt fuq u ma naf minn rid permessu ma tajnilux. U issa qalbna taqraqna l-ambjent dal-aħħar seba' snin. Semmi li persuna rid permess ma tilbeb u ma ħadux. Mhux tajjeb. Ma fejnu l-iżvilupp sostenibbli li kont ngħidu fil-bidu. Il-planning li inti tippjana li mhux inti għandek dar illum għandek il-panelli. F'ċiex minuti wara titilgħulek il-ġixna ħadd u tqas xemx m'għandek. Ma taħsibx li gvern nazzjonalista kien irid ikun aktar qaddis mill-Papa fil-Vatikan. Jista' jkun ukoll għal żewġ ċentimetri ma jtix permess. Iva, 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 iva. Allura. Imma minn estrem morna li ieħor. Imma l-estrem. Minn estrem żgħir, in-nies issa tibda tirrealizza. Ma taħsibx li b'hekk il-servej wara li ieħor il-Partit Laburista qiegħed jibqa' b'saħħtu. Ma uj, l-aħħar wieħed rajtu. L-aħħar server, si t-dħobli kħed bħu server, l-aħħar server t-għana rħad, ding! Bħala kapijiet, hemm differenza. Bħala partiti, bħala kapijiet, wieħed niżel. U l-ħorti tiela, bħala partiti, wieħed niżel. L-ħorti fadal, hemm gap. Imma l-gap taf kif għan ikkonvinċuhom l-nies billi ngħidulhom mara l-faqar. Joseph Muscat qal li ħajjeradikah il-faqar, inta dek fil-ħaqar, forsi int laburist. Mhux azzjonist, qatt ma votajt inna. Imma naħseb li jekk inti l-Prim Ministru tiegħek iwiegħdek li inti l-faqar ħajaqtaw. Naħseb inti tippretendi li ma tibqax fil-faqar. Jekk inti l-kontijiet ta' dawn l-ilma għadek qed tirċivihom bid-diffikultajiet kbar li hemm u l-Prim Ministru għedna li ħajrranġhom sena ilu. Għadu ma rranġhomx wara sena. Imma li l-ħbib tiegħu għitihom 500 kuljum. Kemm qal wara 500 fil-ġimgħa tan-nazzjonalisti? Daw 500 kuljum. U laqas ituna, qasituna l-kopja, ovvjament tal-kuntratt. Imminn sa dik. It-traffiku nisa tibda tħossu. Id-dranaġġ nisa tibda tħossu dara l-problema jiena ftit ieħor ukoll dwaru il-problema li inti. Il-fatt għandi messaġġ hawnhekk xi ħadd minn Taslima qal li Karl qal li naħsbu li tkun li jkun il-ma tal-baħar jew il-ma tax-xita imma nilbsu fuq id-dranaġġ qegħdin. Taħseb illi nifilħu għal dawn l-influss ta' barranin pereżempju. Apparti l-influss ta' barranin, għax l-influss ta' barranin bagħad jiġibu l-binjiet. Il-binjiet trid tkollok id-dranaġġ u sistema li taqbad mal-komunikazzjoni tajba. Il-planning għaw fejn naħseb dan il-gvern għandu problemi kbar. Issa naħseb li l-poplu Malti Għawċi ħajbda jirrealizza. Aħna ma jistax nkunu kompliċi aktar mal-gvern fid-distruzzjoni tal-ambjent u dat-tip ta' affarijiet li qed jagħmel. Allura aħna le Marti Sportelli l-kellima tagħna ta' dan is-settur tlaqna mill-Planning Authority. L-istess il-lens. Issa, tgħidu li mela mhux qed titkellmu. Imma Briżenja bħal dik. Ma aħna m'aħniex kompliċi ma' dal-gvern. Ejja min ħajimponi. Aħna ħanimponu. Kif? Fil-parlament, f'dawn il-programmi, bin-nies, bl-NGOs, kulħadd jitkellem. Ħalli n-nies intuhom vuċi. Billi l-votana fil-Planning Authority biħu minnajru, mux jota li jridu għet jamlu. Imma man kunux kompliċi le ma dan il-gvern li għamil dal-affaj. Fejn trid lajnuna tagħna s-sibna. Kompliċi jek vota kontra. Iva, kompliċi, għal xħana jgħal xieġi. Kompliċi jek vota fawu. Jgħal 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 muxem kont, għax ma beddilċ. Jgħal jgħal muxem kont, għal xmaċ le, najdu le. U tibqa xej l-affari. Li najdu le, aħna għal xej. Imma kien ti rajt mill-battalja. Bili najdek le. Jek jina najdek le, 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 Mek id-diko ektib. Tajba di. Imma t-tibqa. Mux għat t-istmani. Imma t-tibqa tkun konsistenti. Jek id-ditemme f-l-ideja tijak. Għan kunu konsistenti. Billi l-gvern għajdulu. Aħna d-nilek le, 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 le. Inti t-tibqa tamil ta' rasak ma laħfaċ wahdek. Il-lens joħorġu permessi wieħed wara li joħorġu sviluppi ta' artijiet partikolari. Najdulhom le, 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 Brian Kallus. U jibqaw jagħmlu li jridu. Allora jekk inti mbagħad in-nies jgħidu għax fil-lens Brian Kallus, għax fil-penning hemm mela n-nazzjonisti magħhom daw. Ma tistgħux issa tgħidu wek talli aħna magħkom, jekk tridu naqblu, inpoġġu madwar mejda kif suġġerit inti Karl. Nagħmlu aġenda ta' x'iridu fejn iridu naqblu. U naqblu. Fil-Parlament aħna sallum aħna ma qbilniex. Għax anke dita fuq affarijiet tal-iskantament li nagħtu lil-kap tal-Oppożizzjoni. B'min jaħdem bħala kap tal-Oppożizzjoni biex ikollu l-istaff tiegħu. Meta l-Prim Ministru għandu ma nafx kemm in-nies. Ma nafx kemm il-persons of trust. L-istess kif għandu jkun il-President ta' Malta, l-istess l-Speaker. U bad niġu għal-kap tal-Oppożizzjoni, le, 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 mela ma napprovawx. Ma kunux kompliċi.
għamlu għahedkom, għafġu għahedkom. Naħseb in-nies issa, titla tirrealizza. Aħna kemmina ngħidu lek ibni skola ġdida fis-sena kif konna nagħmlu aħna. It-tfal illum jgħixu fil-containers. X'nagħmlu? Ikunu kompliċi? Le. Fuq dital iskola min jgħidlek illi sew illi kien jinbena skola fis-sena. Ġdida. Ġdida, però bdejna nabbandunaw skejjel oħra eżistenti wkoll. Eh, barra ngħidlek x'għamilhom bad dal-gvern. Taf li bena, taf li bena skola? Taf li mi? Il-Bards t'għawdex. Taf kemm ġietna? Nimxa San Pawl il-Baħar, għaddejja. Mela aħna tal-awra. Tal-awra. Wara 8 snin tal-Gvern Laburista, ġejja tal-awra. Però tal-Bards, tal-iskantament. Noħorġu l-flus aħna bħala poplu Malti. Intu għom l-Stewart. Stewart jibni għal-Bards, u taf kem? 30 miljon. Aħna taf kem konna nibnu għaskola, ta' mitruħ. Ta' għawdex għal-elfruħ, ġiet 4-5 miljoni. Fej marru 25 miljon oħra? Aħna tajna, tlet sbtarijiet u hemm każ il-qorti issa wkoll għaddej. Kering Grek, St. Luke's u l-Isptar t'Għawdex. Insa l-Isptar t'Għawdex, insa Kering Grek. Aħna minlek domanda, Karl. Qatt mort? St. Luke's. Kemm ilek ma tmur St. Luke's? In-nies li qed jarawna, kemm ilhom ma jmorru St. Luke's? Dak suppost qiegħed għand l-Stewart. Drill thing, għax qabel kien hemm il-vitals. L-irpreżent tal-mam qal inna ma nafux minn huma. Issa ġew daw. St. Luke's qiegħed jopera jew le? Tara. U qed intuhom dis-sena 70. Jiffunzjona jew le? Żgulli mhux qed jiffunzjona. Marru ħarawh. Jiġifieri jiena nistidinkom tmorru tara daw il-flus tagħna. Fejn qed imorru l-flus tagħna? Tkellem il-kap tal-Oppożizzjoni tkellimna fil-Parlament. U jgħidilna imma ħanamlu Bards. Ħanibnu Bards, skola medika tajba. Ħaniħdu telefonata baxx ulhom tat-televiżjoni. Is-sija u 13-il minuta ninsabu f'xandira diretta. Hello. Hello, Karl. Wara l-ok nal-ittajja tina dajem minn Burzebbuja. Nishtiq ngħid ħaġa lil David jekk jogħġbok. Ew qiegħu ej qiegħda għandu. Okej, għajdin ngħidilna lilek il-mikrofon. Għajdilna sinjura. Qed infittex qed infittex il- affarijiet. Fuq it-toroq, okej, huma 25 sena. Okej? Għamlu affarijiet u ħajoqgħodu jiżduffettjaw bit-triq dik tal-Marsa. Ok? Kemm għamlu dejn huma? Mhux il-gvern tal-Lejber qed iħallasula mid-dejn li għamlu huma? Le. Iridu jgħidu kollox għax mhux sew jgħidu l-ħażin biss. Ok? Nirringrazzjak Karl u Prosek. Grazzi sinjura, nirringrazzja lilek ukoll. Ok, id-dejn id-dejn mhux qiegħed jonqos. Id-dejn qed jiżdied. Dan il-gvern mhux qed iħallas id-dejn tagħna. Insiegħu għadita. Jifrek taħsbu li id-dejn qed jitħallas. Le, li qed isir huwa li mhux qed jiżdied id-dejn, ma mhux qed inħallsu id-dejn jifri dika. Imma il-Prim Ministru għamel eloġġju sħiħ fuq da. Għal id-dejn naqas drastikament. Ġib il-figuri, nġiblek il-figuri u ċekk ħalejlek x'qed jiġri. Dak li qed jiġri. Il-poplu mħawwa. Mhux hekk għaliex inti meta tibda tajt waħda wara l-oħra u tipprova li d-nies ma tgħidilhomx il-fatti. Mbagħad in-nies jibdew jemmnu anke l-gideb. Ok. U ħanajlek x'qed jiġri. Meta inti għandek id-dejn, id-dejn titħaq tis-servis jaħ, jiġifieri titħallsu. Dak għandek li max fuq. Ġifieri, meta l-pajjiż għamel id-dejn, u mbagħad inti trid biċċ oħra biex terġa' tħallas dak id-dejn għax kont issellef, u l-pajjiż fil-mument illum mhux qed iżidu, però ma jfisix li tħallas ta' qabel. Li mwet jgħamil u għet jibbilanċa kodba tal-lum. Mux għet xallas tal-bira? Għala mwet najdu li aħna l-pajis reġamil serplas fuq serplas fuq serplas. Għan għajdek. Kif għandek id-dejn? Mela għan nispiegħalek. Inti għandek familja u għandek tagħti l-banka ġbnejt id-dar tijak. Bnejt id-dar, għamilt il-mumar tal-banju u għandek tagħti 10,000 l-bank. Mela x'għandek? Għandek id-dejn. Dawk l-10,000 inti għandek u kol titħallas l-interessi. Mela ma jibqgħux 10,000, dawk dejjem jitilgħu. Sakemm int ma tħallashomx lura. Jekk il-pajjiż ma kienx qed jagħmel surplus, ma żgur ma tistax tħallas. Ġifieri jekk inti l-familja ma kienx qed taqla iktar, ma tistax tmur tħallas dak id-dejn, mela l-10,000 plus li max jibqgħu tilgħin. Jekk inti bħala pajjiż qed tagħmel surplus, jiġifieri qed taqla 100 euro flokket titlef u tmur biex tħallas dak id-dejn, inti l-ewwel ma tħallas mhux taqla 10,000, inti tħallas li max tagħhom dawk u għal l-10,000 plus hemm jibqgħu. Mela min jaħseb li d-dejn qed jisparixxi taħt dan il-gvern? Fadlinna. Plus li din sinju qatilna f'25 sena ma għamilna xejn aħna.
Ma' msu 20 sena jekk taqbad it-toroq minn Freeport sal-Melliħa sa'għawda x'issa ta' Rom. Skola ġieda fis-sena, bdejna l-università, bdejna airport, bdejna Freeport, bdejna l-Mlemcast. Djar tal-anzjani, Wilson Mills, għamilna ħafna, għamilna ħafna. U allura din is-sinjora jgħidilha le, laqas mu kollu l-ħażin qed jagħmel dan il-gvern, għax jiena tajjeb ngħidu tajjeb, ħażin ngħidu ħażin. Jekk inti ma tagħmilx affarijiet li huma tajbin, in-nisa tinduna. U jekk jien ma ngħidx li qed jasiru affarijiet tajbin, in-nisa tinduna wkoll. Hemm affarijiet li huma tajbin, jiġifieri li l-qasam soċjali tagħna jibqa' dejb saħħtu. Huwa tajjeb x'inhu nżellaw il-pensjonanti, nistgħu inżiduhom? Jekk inżiduhom tajjeb, iva tajjeb, imbirku kull one cent. Imma jekk inti għandek flus li ttihom il-barranin lil Daw Stewart, u ma nafux x'qed jiġri minnhom, u mhux qed ngħidu aħna n-nazzjonalisti, qed jgħidha l-mam, qed tgħidha l-MUMN, min huma l-MUMN, in-nurses, il-laqda tagħhom, it-tobba. U ma tgħidhom daw mhux jien, lilek qed insadi mur rabat bil-kamera, u mur ara x'qed jiġri St. Luke's. Wieħed mit-tlestarijiet li mhur għawdex u tara x'qed jiġri. Ma dawn huma flus tagħna, jien qed ngħid dawn il-flus tajnu żgħinhom aħjar. Fit-toroq, fit-toroq, nistgħu nagħmlu affarijiet aħjar. Jew għandna ġen sħiħ tassa nagħmlu biex nagħmlu, ħana jli ħattart warajja. Issir din it-triq, issir din it-triq, issir din di tan-nofs ma nagħmluhiex. Hija qed tagħmel l-erja din nofs ma jekk ma tagħmilniex inġiblek ir-ritratti u tarhom. Triq l-isptar ħattart. Mela di ssir. Din issir, din issir di le. Tal-skantament, u planning, u. Ħan iħdu aktar telefonati, baxxu l-volum ta' televizjoni, grazzi li għedin magħna. Hello. Hello, Karl, Doris tal-Bej. Insellim lek, Dora, għajdin naħim. Wara l-offsenari tajjeb, it-nejn. Jena s-sur David inħob nisimaw, għal-kem jimma naqbilx miegħu. Għax għalija raġel u jitkellem sew. Però dil-mara li ċemplet qabli ngħidilha proċessa x'anke jien fuq id-dejn li ħallew kont sa nitkellem. Sewwa dak id-dejn kollu u għandna surplus. Immaġina li kieku l-gvern mhux ma kellux dak id-dejn. Immaġina f'daw is-seba' snin x'ġiet iżjed kien jagħmel. Issa barra ejja nħallu dri tad-dejn, spjega li ma tantx naqbel miegħu laqas kif spjega. Daw l-anzjani, jien anzjana jien minni jipportani, fej qatt zidna u għandna dal-benefiċċji kollha. Is-sodod li qed jixxi l-gvern għall-anzjani għall-homes meta qabel jekk titapplika trid iddum xi 10 snin tistenna, mhux tilħaq tqum u tarġa' tqum. Tmut u tarġa' tqum. L-istudenti, kemm nixtieq għandi 18-il sena jien fid-dinja li qed tgħix illum. Bħali. Qed tifhem, kieku nsir Prim Ministru jien b'din l-iskola li għaw kollox b'xejju l-imbarazz. Aħna fi żminna ma kellna xejn. Jien għandi 63 sena jiġifieri u ġid b'daw is-seba' snin. Immaġina kieku jibqa' hemm da 25 sena. Grazzi tal-intervent tiegħek, napprezza ħafna. Ħanaħdu telefonata oħra. Tista' ngħidulha kelmu għal Doris. Telefonata. Grazzi li qegħdin magħna l-kumplament sal-jum it-tajjeb is-siegħa u kważi 20 minut tal-ewwel mis-sident tiegħi l-Onorevoli David Agius illum. Hello. Hello. Insellim lek ħabib. Insellim lek, forsi tal-programm l-ewwel ħaġa. Grazzi. Jien hekk tħaddim tad-dokjat. Għajdin naħi. Qed tifhimni. Iva, iva. Spiċċajt qabel iż-żmien raw kif għamlu. Biex għal-qwa, id-dokja, ta' 58 spiċċajt. Għamilt 4 snin n-provanzi fi xogħol. Kif tal-gvern tal-Labour, sa' tat-tant mhux 58, kelli 62, jew 63. Sib mal-ewwel naħdem wara 6 xhur, 9 xhur li kontini li tal-Labour, sib naħdem ġob ta' adattat għalija, qed tifhimni. U sib mal-ewwel. Ejdu, dak l-investitur li ġi għad-dokjant mhux barrani kien ma kenniex Maltin aħna minn kapaċi ħaddiema tid-dokjard. Raw kif għamlu għall-qwa fuq istess il-data traffiku. Issa min jippjana min jagħmel lejn waħda sejra u l-oħra ġejja, dak jiena niftakar. Fit-triqat kont tara kultant karozza. Dejjem għadda żmien dejjem jiżdiedu. Il-karozzi bdew, hekk jew mhux hekk. Issa dak pjan wara 25 sena jagħmlu lejn l-ewwel. Jew issa rridu iżommu t-toroq għax minn igergel bit-traffiku. L-ewwel wieħed li jkun parti mill-problema għax ikun qiegħed fit-traffiku u wkoll. Jiena jekk komdu illum anzjan komdu irid imur bil-karozza tiegħi.
ħatti jħor għax jista. Għandu xi ħaġa speċjali biex juża l-karozza u kull jum jiena ma nużajiex. Grazzi. Grazzi ħabib tiegħi, nirringrazzjak. Mela, Doris. Doris, insellimlek Doris, grazzi tal-li ċempilt, napprezzalek noħob neġi wkoll dan it-tip ta' programmi biex nitkellmu ma' xulxin. Inti għad kemm tixtieq li kont studenta. Jiena fi żmien il-Labor kont studenta, taf kemm batejt, numerus clausus tiftakar, trid tiġib l-arbi, trid tiġib ċertu suġġetti oħrajn biex bin-numri, point system, l-università b'numru ta' korsijiet magħluqa, l-hemm kast waqaf, minn hemm tlaqna ta' 25 sena ta' gvern nazzjonalista. Żminijiet oħra. Kabbarna l-università minn 8 mitruħ illum hemm 13,000 mhux bil-fors. L-istipendju kabbarnih, żidnih u ftaħna. L-hemm kast bnejnih mill-ġdid u reġajna ftaħnih. Is-sixth forms. U żgur, tajjeb, li jkompli jibni fuq dan il-gvern fuq tajjeb. L-edukazzjoni, no problem. Ninvestu kemm nifilħu fl-edukazzjoni. M'għandix problema. Rigward is-sodod. Dika, gvern nazzjonalista bdiegħu ta' bil-PPPs jgħidu, la private public partnerships. Din l-idea li l-lejbel, għas kien jemmen fil-privat, teħanija biex aħna namlu dan il-joint ftehim bejn il-privat u l-gvern, inkluż ta' sodot u ta' affarijiet oħrajn. Il-Meals on Wheels, it-telecare għall-anzjani, niżiduhom fil-pensjonijiet, iż-lieta tal-ogħlu tal-ħajja ma jieħdux biċċa minna ma jieħduha kollha. U plus li kellna ekonomija dinija li kienet diffikultajiet kbar, l-akbar kriżi ekonomika. Però dak il-passat. Il-futur, iva, għandu nkomplu naħdmu biex il-numru ta' anzjani tagħna li għadhom ibatu sal-lum għandhom id-diffikultajiet kif qed tgħid inti ma jinsibux anke postijiet fejn jistgħu jgħixu fl-aħħar sin tagħhom b'kumdità. Naraw iva li kollhom u anke hemmhekk għandna nagħmlu l-investiment tagħna, il-ħaddim tagħna, ħabib tagħna tad-dockyard. Kieku kienet xi ħaġa tajba, id-dockyard, wara seba' snin tal-Labor parti fil-gvern. Naħseb kienet tiġi f'moħħija ġej ftaħa d-dokjer? Fetaħa? Lew. Diffiċli. Għaliex? Għaliex il-sistemi ta' d-dokjerz madwar l-Ewropa u d-dinja tbidlu. Il-mod kif taħdem inbidel. U pajjiżna kienet jitlef eluf kbar ta' euro, ta' flus. Il-ħaddiema kollha ingħataw jew posta xogħol, jew kumpens u kumpens tajjeb. Dan il-ħaddim tagħna, dan il-ħabib tagħna qal li wara li tela' Labor fil-gvern, mbagħad sa fejn jaħdem. Dik xi ħaġa oħra ftakart fiha. Aħna konna nżommu ċivil contained. Ftit nies konna ndaħlu maċ-ċivil, forsi żball, forsi żball. Dan il-gvern daħħal wieħed wara wieħed wara wieħed wara wieħed ħaddimhom mal-gvern. Meta tagħmellek xi ġifieri, tieħud nies mingħand il-privat, daħħalhom mal-gvern, hawn ikollok il-vacancy mbagħad mal-privat. U allura jekk kieku kellimu lura, iva, għal-żminna fil-gvern, najt din ħaġa oħra stajna minna li daħħalna aktar nies mal-gvern. Il-waste serve illum, morru l-waste serve. Post qabad, ħuġġieġa, u ndaħlu seba' jruħu jaħdmu hemm. Eħe, dan huwa l-gvern għaliex imbagħad is-surveys u taqdil in-nies. Iva, dan ifhimhom, it-traffiku ħabib tagħna. It-traffiku t-toroq jekk isiru kif isiru b'mod intelligenti u tajjeb għaliex inti tittevita l-bottlenecks. Tista' tasal, il-problema li qed nagħmlu u jinista' ngħidha minn hawn aħna bħala Partit Nazzjonalista l-pjan tagħna fil-futur hija li ma nistgħux nibqgħu għaddejjin kif għaddejjin illum. Irridu nagħmlu livelli ta' toroq tagħna. Jiġifieri ma nistgħux tiskrossjaw il xulxin fejn inti tikkrossja ħadd iġġammja hija hawnhekk viċin left living. Ħallu hawn tara x'problema ta' traffiku hawn ħdejn l-airport. Għalfejn? Għax il-Ministru jinbogħ għalinna solva l-problema ħdejn l-airport. Ftit tal-ġanet ilu. Issa llum irrealizza li naħħa problema minn A u ġiet post B u issa qal irid jagħmel flyover oħra. Tajjeb, imma l-planning. Għaliex ma pjanajtix qabel din? Ħalli ma tiġix din is-sitwazzjoni. Jiena naħseb li waħda mill-affarijiet li n-nies tifhem hija dan. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu viżjoni, dejjem ħaseb għal quddiem. Il-problema tal-Labor Party hija minn issa għalissa tista' tkun soluzzjoni tajba biex tirbaħ elezzjoni fl-immedjat u ntrebbu l-elezzjoni fil-Labor Party. Però meta n-nies issa b'intelligenza tibda tara, issa x'imiss, issa fejn id-dranaġġ, issa x'in il-problema tal-housing, issa x'in il-problema. Naħseb waħda mill-telefonata ta' dal-waqt. Jiena naħseb li waħda mill-problemi
minn nuqqasijiet, ħanna tinsib il-kelma, illi kellu gvern nazjonalista illi kien idum biex ma kienx daqstan ta' avventurus biex jiddeċiedi. Kienu jsiru ħafna pjanijiet. Ma konna nħallu ħafna affarijiet fuq l-iskaffa wkoll. Għaliex ħadd. Tittipjana sew. Issa jekk inti biex tippjana għandek bżonn ċertu żmien. Kien jattakka n-nistija u stess ukoll. Dak tal-iżbali li għamilna ħallasna, xtrifna elezzjoni waħda wara l-oħra. Tallimna minnhom. Min ħareġ bedejat pereżempju illi għamel il-sistema ta' underground minna ħall oħra huwa persuna llum negozjant kbir u nsellem minn hawnhekk ħasad ma ta' każu kważi tħaqna bih dak iż-żmien. Ma naġrux fih. Ma naġrux fih. Tittara il-prijoritajiet tal-pajjiż dak iż-żmien. Ija mhux se tħol. Jiġifieri dak iż-żmien. Imma beda dak il-negozjant illi beda jara l-futur tal-pajjiż. Illi forsi beda jara aktar mill-gvern dak iż-żmien. Però l-gvern ukoll għax hawn fejn qed ngħidu oħra. Jekk jiena mister ta' familja U għandim it-tewro, dejli ċaħħa, noħod deċizjoni, rekam għalodha malajr. Għandim it-tewro, jen Karl. U t-tifla tijaj tajd li, pa, għandi bżon ktib għall-iskola. Jew pa, għandi bżon slipper għall-sports. E t-iġ t-iġxila l-ewel, il-ktib għall-iskola u l-slipper għall-sports. Nixxila ktib. Umbad, meta jkolli bizzejt, fuz nixxila tal-sports u koll, għakem jina hobbu l-sports, kem niflaħu għal-ek samed għal-eżempju. U jekk meta tlajna fil-gvern ma kenniġ dawla. ċirdu namlu, mux namlu Power Station ġdida, jekk ma kenniġ ilma fil-vit, ċirdu namlu mux reverse osmosis, jekk ma kenniġ università, u l-università kienet zaħra, mux inkablu l-università, jekk ma kenniġ emkas, mux l-emkas jgħu għarridu namlu, imbativa jekk hemm bżonn namlu minnaħa l-oħra biex naqsmu mill-belta, kottonera u nirranġaw, iva, però trid il-prijoritajiet u hemm hu gvern bil-aqal. Hemm li tieħu ksib ir-reputazzjoni ta' pajjiżna, hemm fejn aħna ridna nidħlu fl-Unjoni Ewropea, hemm fejn il-Partit Nazzjonista kien bil-aqal. U jiena naf ċerta li nisem barra jafu l-Partit Nazzjonista diffiċli biex tikkritikah full policies ekonomiċi tiegħu, full policies edukattivi tiegħu, ta' saħħa tiegħu, dak diffiċli biex inna tikkritikana. Tikkritikana fuq li ma ħadniex ċertu affarijiet partikolari u ma minniex ċertu affarijiet żgħar. Imma dwar planning, dwar ħsieb, dwar viżjoni, nerpu hands down. Ħanetu telefonata oħra, grazzi lilkom li qegħdin magħna, napprezza ħafna. Nipprovu noħolqu diskussjoni paċifika ħafna. Baxxu l-volum ta' televiżjoni, ħalew. Hello. Insellim lek. Hello, Karl, insellim lek. Jena pensjonant għandi 75 sena. U l-lum tħal daqxej taħartu ma l-ħaqċ il-program mil-bidu. Pero, meta tħalt, kien hemm xi ħadd ċempel fuq id-dejn, etc. Jena kif nħares leja id-dejn, Malta huwa wieħed mill-ftit pajjiżi fid-dinja illi d-dejn tagħha huwa lokali. Jiġifieri, il-gvern ta' il-gvernijiet ta' qabel ma marrux jisselfu minn barra l-pajjiż. Iva, għandu raġun. Isselfu l-maġġoranza mill-Maltin. Iva. U jiena dak iż-żmien kont naħdem, kont ngħid ara dawn il-gvern biex jissellef ħaj jiżviluppa l-pajjiż, qed jissellef mingħand il-pajjiż, joħroġ il-bonds tal-gvern. Li kienu maxijiet kollha dak iż-żmien li maxijiet kienu għoljin 6.5-7.5%. U bis-saħħa ta' dawk il-bonds li għamil tal-gvern meta jiena kont naħdem u kont naqla u kont iwerrab xi ħaġa, illum bħala pensjonant qed ingawdi għax il-pensjoni bil-maksimum kep ma nlaħħax bel fuq xi ħaġa fix-xahar ma tagħmel xejn meta tkun spiċċajt mix-xogħol paga full. Allura jiena ma ninkwetani xejn id-dejn li sar mill-gvernijiet passati. Għaliex, għax huwa gvern huwa self lokali, self mingħand il-Maltin stess, biex igawdu l-Maltin. U fl-istess ħin li maxijiet, mhux iħallasom barra meta bħal meta il-gvern jissellef minn barra minn Malta, irtiħallas il-repayment u l-imax barra, dan qed iħallas il-repayment il-gvern mal-Maltin stess. Ok, nirringrazzjaw ta' interessanti dalli għalilna s-sinjur. Li differenza li rrit najt u għal-meta jintajt l-eżempju tal-10,000 seliftom mil-bank, jew tittajt dak bank lokali, jew seliftom għand il-ġenituri tiegħek il-flus. Fimt? Dak li tippruvajt dan ir-raġel li. Il-flus baqgħu fih dan il-familja tajt. Interessanti. Ok, għandi riklam ċkejken, minuta kollox lura dal-waqt u nagħmlu l-konklużjoni tagħna flimkien ma' l-Onorevoli David Aġuż. Inħiġixkom biex tibqgħu magħna, ħalli nkomplu għaddejjem bil-programm. Carbros Bathrooms Birkirkara.
L-installazzjoni ħafna huma dawk li jikkonfondu kif ħajwaħlu ħajpoġġu il-madum u s-set tal-karma tal-banju. Il-Calbros għandhom soluzzjoni. Mela, Calbros, apparti l-għażla li dejjem nitkellmu fuqha ta' xhu qed jista' jsib għand Calbros, Calbros joffri servizz tal-installazzjoni. Calbros għandu l-ħaddiema tiegħu stess, jiġifieri jekk wieħed irid jibdel il-kamra tal-banju tiegħu mill-bidu sal-aħħar bet għandu jiġi hawnhekk, aħna ħanoffrulek is-servizz kollu mill-bidu sal-aħħar fejn aħna ħanibagħtu grupp ta' nies ikissru kamra tal-banju, grupp ta' nies jagħmlu l-plumbing u grupp ta' nies waħlu l-madum. Ġifri dawn huma nies kollha separati, kollha jaħdmu ma' Calbros, ġifri intom kull ma tkomx taqsmu ma' Calbros, mhux ħadd toqgħodu tiġru wara l-plamer jew wara tal-madum għax wieħed ġie u l-ieħor ma ġiex. Intom tafu l-Calbros. Imma aħna ħanoffrulkom is-soluzzjoni kollha mill-bidu sal-aħħar fi żmien qasir ħafna. Ġifri dak huwa importanti għax wieħed meta jibda l-kamra tal-banju aw ċertu nies għandhom kamra tal-banju waħda. Ma jistgħux idumu bil-kamra tal-banju mkissra, però Calbros ħajoffri lkom dan is-servizz kollu mill-bidu sal-aħħar fi żmien qasir. Proset bibti għaj, he? Xed tistennew jekk inti tixtieq li tibdel il-kamra tal-banju tiegħek, għażelaw Calbros Bathrooms. Birkir kara għaliex jaqduk mill-A sa Z-Zeta. Ok, nixtieq nibqa' ħin iżjed ma' l-Onorevoli Agius għax illum vera qed nħoggost għax qed niddiskutu suġġetti li jolqtu lilna l-kol. Ħafna huma suġġetti li huma soċjali li lim il-politika partiġjana bħalma dejjem ngħidu kemm huwa importanti li niddiskutu għall-politika. U aħna hija parti mill-kultura tagħna, ngħidu x'ngħidu. Il-politika qiegħda fid-DNA tal-Maltin u l-Awċin. Imma naħseb li huwa sabiħ li llum il-poplu qed jimmatura iżjed tinduna li n-nies jixxiftjaw, jitkellmu, jiddiskutu għalkemm ikunu ma' partit imma jistgħu ma jaqblux ma' policies illi forsi jkun ħareġ dak il-partit jew il-gvern jew l-Oppożizzjoni. Dak huwa sabiħ u l-maturità anke wkoll fil-ġenerazzjoni ġdida ta' pajjiżna. Dejf ma nafx jekk taqbilx miegħi. Iva, però naħseb in-nies jirrealizzaw ukoll dak li huwa tajjeb u dak li huwa ħażin u ma jkunux irid lilna bħala politiċi nkunu kompliċi f'affarijiet li huma ħażina. U naħseb li dan il-gvern għaddielu issa numru ta' snin sew il-honeymoon period tiegħu u naħseb mhux qed jirrealizza li ġertu deċiżjonijiet li qed jieħu qed jagħmlu ħsara mhux biex lilu bħala partit jew bħala gvern imma anke l-pajjiż. Ġifieri jiena li ikonna istituzzjonijiet bħalmu l-Ombudsman biż-żewġ terzi tal-Kamra. Joħroġ deċiżjonijiet wieħed tnejn tliet erba' ħam sitta oħrajn li fil-ġran diġej ħanibdew nkunu pubbliċi dwarhom u l-gvern ma jtix raġun. Tu inti għandek l-Awditur Ġenerali li again biż-żewġ terzi tal-Kamra biqbil ġifieri biqbil qed insemmu. Joħroġ rapport wieħed wara l-ieħor u jisu xejn mhux xejn. It-tielet, il-qrati tagħna. Irrati tagħna joħorġu deċiżjonijiet, jisuppost il-Prim Ministru jgħid li jiena baxxi rasa deċiżjonijiet, naraw issa kellna żewġ deċiżjonijiet daħħar sigħat fli semmu ministri tal-gvern li għandhom ikun hemm inkjesta dwarhom fuq suġġetti partikolari, mhux importanti nidħlu fid-dettall tagħhom, u jisu xejn mhux xejn. Imma jekk inti temmen fl-istituzzjoni u tagħtik deċiżjoni, ħadd ikollok investigazzjoni, ħanqod nappella issa. Ħanappellaw. Għan nisimgħu minn xi qed il-qrati tagħna. Jiġifieri jiena naħseb li jekk dan il-pajjiż jridu nieħdu ħsiebu, jridu nieħdu ħsiebu wkoll minn kollox. U għalhom ma tistax inti l-ewwel taffeċ u mbagħad tiġi tgħidli ejja ħanaqblu. Ejja nitkellmu l-ewwel, ejja npoġġu madwar mejda, ejja naraw fejdu naslu. Meta aħna bħal oppożizzjoni nistgħu nitkellmu u l-gvern jrid jitkellem dejjem sibna soluzzjoni, Karl. Dejjem sibna soluzzjoni. Meta aħna tlabna lill-gvern, jew il-gvern talab lilna biex niddiskutu ċaċa, npoġġi madwar mejda u niddiskutuwa dejjem sibna triq qudiem. Ma morniex il-qudiem meta l-gvern qed iwebbes rasu, jien naħseb qed jitla l wara rasu forsi l-maġġoranza kbira li għandu u jiġi għajqu minn kulħadd. Jiġifieri dal-aħħar issa għandna il-każ ta' Central Link. Dal-gvern irid jgħaddi romblu minn fuq il-bdiewa, minn fuq in-nies biex għandna erba' torrijiet u nagħmluhom triq qudiem hu. Biex naqduhom hu. In-nies illum qed tinduna tara u tisma' u taħseb. Jiġifieri aħna nibdew ngħidu waħda wara l-oħra wara l-oħra fl-aħħar ħa nikkonvinċu. Nerġa' nsemmilek tal-konti tad-dawlu l-ilma kemm il-darba dnilu lil dan il-gvern. Irranġa l-kontijiet hemm poġġu madwar mejda ngħinuk aħna. Raħsu l-kontijiet. Raħsu l-kontijiet. Jistgħu jorħsu iżjed. Jistgħu jorħsu iktar għax il-prezz taż-żejt illum u l-prezz taż-żejt erba' ħames snin huwa differenti. 120 dollar u l-ballum illum 60. Imma kif qed jinħadmu l-kontijiet qajtu sostnu għadi? Il-mod kif qed jaħdmu l-kontijiet huwa ħażin għax hemm isserfihom, Karl. U l-Prim Ministru dina tiġa indika, għamil remarka, għandi l-kotazzjoni għaw,
U għavjom, għadu għamil xej, jempuġu madwar medna sebu soluzzjoni. Fil-housing, il-binjiet tal-housing, fejn, kif, edukazzjoni. Ej, għasam ta' s-saxħa, stewards, morna l-orti biex nifdu l-ura tlet ftarijiet l-ura għanti l-poplu Malta għawċi. Jek dan il-raġa ta' dokjart għalinna, isma, jek konti dokjart, u konna mmexxu għatajjeb id-dokjart, bit-telf. Allura jek inti temmen fil-Maltin. Wan, id-dokjart ma ġerċa għamil taħallija. Immissan katatit l-isptarijiet l-barranin l-ewel it-tjom il-vitals, unbat it-tjom il-steward, u sallu għadna l-mam u għanna l-MUMN ġviri t-tobba u n-nersis jgħidunna xiet jġri fejn u mitimorru l-flus, insaqsu fejn itimorru l-flus u silenzju. Kwiet, ġviri jina t-najt, mela le, għanna pa l-oppozizjoni, l-estinajnu u nikkontribuċu għalek nħoġu il-pre-budget documents, il-UHM toħroġ il-dokumenti tagħha, l-imsiba soċjali ħoġu dokumentazzjoni tagħha. Imma l-gvern irid jisma. Imma l-gvern ma jistax jagħmel ta' rasu. Jekk jitħat tagħmel ta' rasu, jekk m'għandek bżonni. Mela kinti m'għandek bżonni, ma tistenniex li n-nies l-għaqda u l-biberija ma jħobbu bussu xulxin. Jiġri, il-gvern irid issa jiddeċiedi xi jrid. Irid li jitkellem mal-oppożizzjoni u nimxu l-qudiem, jew irid jibqa' jaffeċ waħdu għar rasu. Jiġri jekk aħna tnajdu fil-parlament isma' ejja niddiskutu din u nersqu lejdek id-direzzjoni, il-gvern jitmur direzzjoni oppost. Ejja, nsibu t-tunita n-nofs. Ejja, naraw kif ħana qblu maċurxin. Għanna issa ġejjin, għaxum bat emmek, tifem, t-tibdir kostituzzjonali. Il-president semma t-tibdir kostituzzjonali. Kenna il-kummissarju għall-standards fil-ħajja pubblika, Dr. Hizle, li ta' f'daw l-axħar sijat. Il-ħsibijiet tiegħu dwar x'għandu jsir fil-kostituzzjoni u l-parlament. Aħna kemm inna ngħidu l-dan il-gvern li m'għandux ikollok backbenchers tiegħek. Iġifieri dawk li m'għamilx ministri huma fil-parlament m'għandux ikollu chairman lem jew chairman law għaxin kellek ikollok konflitt. Issa qalilu issa qalilu il-kummissarju għall-standards. Kiteb il-President u qallus ma jkirdu nibdlu di, ma nistgħux insiru hekk. Għandna bżonn nagħmlu strateġija ċara u naqblu fuq il-membri parlamentari tagħna. Għandhom ikunu full time? Għandna ntuhom paga sura ta' nies biex daw ma jagħmlu xogħol ieħor imma jagħmlu xogħol speċifikament. Ta' parlament, għanna nattiraw laqwa nies fil-politika, għanna għanna jkollna l-partiti u jkunu b'saħħithom il-partiti biex id-demokrazija tibqa' b'saħħitha biex ma nħallik imma jekk iridu hekk il-gvern irid jitfa' il-flus fejn id-dan qed ngħidulu isma' neħki dik liġi li għamilt inti it-tieni liġi tal-li għamel gvern Laburista li jagħti postijiet partikolari lid-deputati tiegħu minn chairman l-hemm bid-driver law bis-segretarja dik u l-oħra u aħna bħall-oppożizzjoni niġu nitolbu mbagħad biex il-kap tal-oppożizzjoni jkollu l-uffiċċju tijaw bil-segretarju bil-nisjajnuħ, jaw research analyst un-nis. Inti jattajt fil-parlament? Fil-parlament. Mela mandux? Mandux. Għatma kienet? Għandu driver. Għatma kienet di li voldi għasfi zmin l-gvern nazjonalista l-kapta l-oppozizjoni ma kellu xek. Le, l-kapta l-oppozizjoni dejjem kien. Jgħatem, għala kapta l-oppozizjoni, mitlu jgħem, jgħamil. Tamel senzak li jgħetti propon. Imma l-lum, fil-sistema li għanna l-lum, liġi wahda wara l-ohra, bil-sistemi Ewropej li għanna, bil-mod kif inti t-tadna bħala partit politiku, il-mod li għanna l-lum issa rapporti ħirġin wet wara, u t-tati l-affarijiet l-nies preċizi, l-enerġija per eżempju, darbohra nġiblek, namma nafxek u xieta u mijajk, tibda' sekk, tal-enerġija ta' pajizna. Li rridu għahna naħsbu minn issa għal 2030, 2020-2030. Tiġa qiegħed lura dan il-gvern, tiġa l-Kummissjoni Ewropea qaltlu isma' xed tafeċ, imma ħalli għadik, imma aħna pa l-oppożizzjoni li nafu li dak is-seffet wara meta aħna nkunu kunu fil-gvern, iridu nanalizzaw, ikollna n-nies intelligenti. Fid-dar ċentrali? Tit in-nies. Intet tajt isma' bħala struttura hemm bżonn li anke l-kap tal-oppożizzjoni jkollu n-nisja. Onorevoli Agius, nirringrazzjak, ħarġos ħafna niddiskuti miegħek, speraw li anke wkoll din is-sessjoni sibtuha ta' ġid għat-telespettaturi. Qabel ma nagħlqu nixtieq insellem żewġ kollegi. Iva. Lill-Fredrik Azzopardi, deputat tagħna li issa nixtieq ngħid bi pjaċir li ħareġ mill-isptar qiegħed rekoverat id-dar. Nawguraw. Ġifier ħalluh naqra fi kwietu miskien sakemm jirkupra tajjeb u nsellimlu. U llum kellu inċident il-membru parlamentari Karl Guder li huwa ġa ftit idejhu spaltu u nawguralu wkoll li jerġa' jiġi back on his feet. Nixtieq nagħti wkoll awguri tiegħi għax nibżal ninsada happy birthday lill-President Emeritus Ugo Mifsud Bonnici li għandu età sabiħa u ġvera u nawguralu minn hawnhekk lilu l-sinjura tiegħu
u anki wkoll il-familjari tiegħek. Kellek il-kar mill-ġimgħa li tifel tiegħek. U ħadna gost ħafna. Insellim lu jien ukoll. Grazzi mill-ġdid, nirringrazzjakom. Ibqgħu magħna, suġġett totalment differenti, ħanitkellmu kemm huwa importanti illi naqsu l-istress tal-ħajja u anki wkoll b'xi mod jew ieħor nagħtukom motivazzjoni. Hija waħda minn dawk is-sessjonijiet inħobb ħafna pożittivi. Matteo Sgrasso, dal-waqt, Awmana.